Id-deputat nazzjonalista Markentni Sammut ikkonferma dak li ilu jingħad fil-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri min se jkun is-suċċessur ta' Bernard Grech bħala kap se jkun tat-tieni preferenza għax dawk li jiddettaw riedu lil Roberta Metsola. Mat-Times, meta saħaq li hu ma kienx se jerġa' jikkontesta, Sammut li 5 snin ilu wkoll kien wera interess qal li Metsola kellha tkun l-aħjar għażla l-Partit Nazzjonalista iżda din għażlet Brussell flok Malta. I firmly believed Roberta would have been the best option, but we have to respect her choice. The scenario has now changed and we have to evaluate all options, qal Markentni Sammut mat-Times. Sammut kienu kol fost dawk li kienu marru jiġbru l-firem f'petizzjoni kontra Adrian Delija, qabel mal-Blue Heroes kienu sfiduċjaw 5 snin ilu. Li issa Alex Borch u Adrian Delija huma tat-tieni preferenza sqarrew ukoll deputati oħrajn bħal Beppe Fenekadami u Claudette Buttigieg. Fenekadami kien fost tal-ewwel li semma li Metsola bħala kandidata ideali għal kap u Ryan Kallus pront kien qal li ċedila s-siġġu. Fil-waqt li Claudette Buttigieg li issa ma trix terġa' toħroġ mal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni li jmiss, sostiet li xtaqet li l-eżitu ta' Metsola ma kienx hekk. M'għandix dubju jkun hemm kandidati oħra li jgħixu. Diżappuntat? Nixtieq li ma kienx hekk. Id-diskors il-kap li ġdid wara r-riżenja ta' Bernard Grech se jkun it-tieni preferenza sostnih mill-bidu Herman Schiavone, l-eks deputat nazzjonalista. Partit Nazzjonalista jinsab f'diffikultà il għaliex min ser jidħol għal dan il-pis, għal dan is-salib, huwa salib, kif edna anki d-darba l-oħra, ser ikun it-tieni għażla tal-elettorat nazzjonalist, il għaliex fil-maġġoranza kbira l-elettorat nazzjonalist kien qed jistenna li tiġi Roberta Metsola.